Il-pupa li titkellem u tinteraġixxi mal-istudenti biex jitalmu jaqraw bl-aktar mod divertenti permezz tal-intelliġenza artifiċjali qiegħda fil-proċess biex isib ruħha fuq il-bank tal-iskola tal-istudenti bejn it-tmien u l-10 snin. Bħalissa tisir riċerka u testijiet biex tkompli l-ħidma favur l-litteriżmu f'pajjiżna permezz tal-intelliġenza artifiċjali, kif spjega l-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Nazzjonali għall-Litteriżmu David Muscat. Il-papit jirrispondi lura jekk it-tifel jew it-tifla tkunx qalet il-kelma tajjeb jew le, skont ċetaturi l-istampa. Wara numru ta' provi, it-tifel u t-tifla forsi ma ġibix mill-ewwel tajba. Mbagħad il-pupazz jirrispondi lura jekk iġiba ħażina xi tkun il-kelma li qiegħda turi l-istampa. Il-proġett qed isir b'kollaborazzjoni bejn l-Aġenzija Nazzjonali għall-Litteriżmu, iċ-Ċentru tal-Litteriżmu fl-Università ta' Malta u l-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali u għall-ewwel tax-xorta tiegħu. Il-professur Charles Mifsud, kap taċ-Ċentru tal-Litteriżmu fl-Università, spjega kif l-intelliġenza artifiċjali se tgħin fl-iżvilupp tal-ħiliet tal-istudenti. Għalhekk qed naraw kif norbtu programmi tal-litteriżmu fejn it-tfal qed jieħdu kost jaqraw u ndaħlu element ta' intelliġenza artifiċjali fejn permezz ta' pupazzi illi biex ngħid ikunu qed jitkellmu ma' tfal nurruhom kif jistgħu anki jaslu biex jaqraw mod iktar interessanti u divertenti.